Is-soltu jgħinu u jsalvaw in-nies f'momenti xejn sbieħ, iżda fil-jum tas-sibt f'atmosfera festiva għenu l-nies billi organizzaw attività brisq l-istrina. Il-membri tal-Protezzjoni ċivili nġabru fid-daħla tal-belt fejn esponow il-vetturi tat-tifita n-nar u ħejjew numru tal-lob edukattiv għat-tfal. Min jitfall ilma u min jieħu xi ritratti, it-tfal deru li laqgħu sew l-attività mtella mid-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili li ġabret iżjed flus ħalli l-Malta Community Trust Fund tajna iżjed nies. In-nies li attendow setgħu jifhmu aħjar ix-xogħol kumpless tal-Protezzjoni ċivili kif stqar id-Direttur tal-Protezzjoni ċivili. Emmanuel Psajla. Din hija inizjattiva biex il-ħaddiema tagħna jintaqgħu man-nies. Apparti minn hekk inkunu nistgħu niġbru xi ħaġa għall-istrina. Ma setax jonqos li jitwassal appell biex kulħadd juhu ħsieb waqt li ngawdu dawn il-festi fis-slim u l-paċi. Kemm jista' jkun hemm ikun hawn sewqa bil-qalbu, tiddeverti imma bil-qalbu b'responsabilità. Nintaqgħu ma' ħafna inċidenti, speċjalment hekk ikunu xorbu u jsuqu jew bil-mobile u jsuqu. Nappellaw li bniedem għandu jieħu pjaċir dejjem imma b'responsabilità. Għal din l-attività attendew ukoll il-President ta' Malta George Vella u l-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia huma uraw l-apprezzament tagħhom lejn dawk li qed jagħtu l-kontribut tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.